Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, bleżat battuni, kont sejjer sal-baħar biex non ftit. X'ġara? Kos, veru għandkom raġun. Bħalissa mhux żmien il-għawm għax it-temp għadu kiesaħ u l-baħar ma marrux bil-ġakketta u bix-xalla u l-kieku kelli nilbes il-malja min jaf kemm inħoss Bart. M'hemmx tagħmel, ikolli nistenna ftit ieħor sakemm it-temp jisħon ftit. Wara x-xitwa tiġi r-rebbija u wara jasal is-sajf u nkun nistgħu marru l-baħar għax tkun ħafna sħana. Kif jgħidu bil-Malti, fis-sajf ix-xemx taqlil ftajjar u min ma jħobbx jifriska ftit. Araw fejn il-malja? Se jkollok tistenna ftit ieħor fil-kexxun imma ta'? Illum, Żiżi, Baba u Nunu joħorġu mawra sar-raħal ta' Żiżi. Baba trid tagħmel xi qadi. Għandha bżonn tgħaddi tixtri kartuna ħalib u ħobża friska minn ġamri tal-forn. Huma għaddejjin mit-triq qed jiltaqgħu ma' ħafna nies u kulħadd liebes il-bissufi u jisaħħan. Nunu qed jiftakar li għandu bżonn jixtri xi ħaġa tal-ħwejjeġ tax-xitwa għax hu sejjer l-iskola fil-għodu kmieni qed iħoss il-frisk. Baba tgħidlu li kif qegħdin hawn aħjar jaqbdu jgħaddu Santonina tal-ħanut tal-ħwejjeġ biex jaraw jekk għandix ġgieget tal-beħ. Tonina għandha ħanut li minnu dbih ħwejjeġ ta' kull tip u għamla. Fir-raħal ta' Żiżi kulħadd jixtri l-ħwejjeġ minn Antonina. Żiżi, Baba u Nunu jidħlu fil-ħanut ta' Tonina. Smajtuha? Tonina għandha qampina mal-bib tal-ħanut tagħha biex meta jidħol xi klijent Tonina tinduna u tkun tista' tilqahom u taqdihom fli jkollhom bżonn. Nunu malar jgħid lil Tonina li għandu bżonn xi ħwejjeġ ġodda u Tonina fil-pront tibda turjhom biċċiet tal-ħwejjeġ differenti. Trid xi parqalzi ġdid Nunu? Jew forsi xi qmies bil-kmiem qosra? Le hux, dik għas-sajf tajba mhux għax-xitwa. Jekk tilbes qmies bil-kmiem qosra fix-xitwa aktar tħoss Bart. Mela forsi din it-tibdila Nunu għandha parqalziet bil-qliedzi twal u flokk pariċċ bil-kmiem twal ukoll. Kos, din aktar donna piġama billi tibdila biex tilbes għal matul il-ġurnata. Imma Tonina ċerta li se ssiblu xi ħaġa li toġbu lil Nunu. U fil-pront Tonina titfaċċa b'ġakketta l-ġmiel tagħha. Nunu, donna qed toġbok din il-ġakketta hux. U ara, magħha tista' tixtri dal-paringwanti, barnuża u xalla pariċċ. Issa żgur mhux se tħoss Bart aktar filgħodu Nunu. Araw xi ġrali, tħawdu l-ħwejjeġ kollha, hekk ma nkunx naf li huma dawk tax-xitwa u dawk tas-sajf. Tridu xtejnuni ftit. Dan il-flokk għandu komma twila jew qasira. Komma qasira, mela allura jmur mal-ħwejjeġ tas-sajf. U tafu x'ngħidulu dan? Dan xorz. Ix-xorz nibsuh fis-sajf jew fix-xitwa. Ekku, fis-sajf, mela dan ix-xorz imur fil-kexxun tal-ħwejjeġ tas-sajf. Dan il-ġerżi tas-suf. Taħsbu li fis-sajf nilbsu ġerżi tas-suf? Le, u żgur li le. Fis-sajf tkun ħafna sħana, allura l-ġerżijiet nerfgħuhom fil-kexxun tal-ħwejjeġ tax-xitwa. U din il-beritta. Meta nilbsuha l-beritta? Il-beritta tipproteġilna rasna mir-raġġi tax-xemx. Mela allura il-beritta nilbsuha fis-sajf. U tafu x'inħobb nilbes ukoll fis-sajf? In-nuċċali tax-xemx. Dan jipproteġili għajnejja mir-raġġi tax-xemx. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narok
darbohra nilqawk għanna imma l-lum ser nejdu ċaw.